Fl-aħħar ġimgħa residenti ta' Ħattard ta' kuljum qamu għal massakru ta' eluf ta' metri kwadri ta' art agrikola u siġar fil-qalba tar-raħal tagħhom. Inġenji kbar komplew ikkaxkru ħamrija b'ritmu maġġel ħafna, b'residenti rrabjati rrikorru għal Facebook fejn poġġew ritratti u filmati ta' dak li kien qed jiġri taħt għajnejhom. Fost dawk li esprimew ir-rabja tagħhom għal dak li qed isir kien hemm il-grupp Ħattard Residents Environmental Network li tefgħu filmati tal-inġenji jkissru u jkaxkru kull ma jiġu qudiemhom biex iwittu iż-żona tal-madwar. Ix-xogħol li qed isir bħala parti mill-proġett kontroversjali tas-Central Link sa issa inkluda saħansitra tqaċċid ta' qatt ta' siġar taż-żebbuġ fost l-oħrajn. Intant, it-tnejn ir-residenti ta' dan ir-raħal ħadu qata oħra kif fuq numru ta' siġar kbar fit-triq l-imdina fl-inħawi tal-Isptar Mount Carmel feġġewlhom slaleb ħomor marki li ma kinux hemm sa ftit tal-jimilu. Inkwetati ir-residenti għamlu kuntatt ma' Infrastructure Malta biex jistaqsu dwar is-sinifikat ta' dawn is-slaleb. Kellim għal Infrastructure Malta ċaħat li s-siġar se jinqalgħu brabta mal-proġett ta' Central Link. U ċaħat ukoll li dawn il-marki kienu saru minn ħaddiema tal-istess Infrastructure Malta. Il-proġett ta' Central Link ħoloq kontroversja kbira tul l-aħħar xhur u s-soċjetà ċivili protestat għatta drabi brabta ma' dan fejn fi protesta partikolari uħud mid-dimostranti ntrabtu b'mod simboliku mas-siġar li se jinqalgħu biex jagħmlu wisa għat-toroq il-ġodda.